turisti għaddejjin, karozzin kollam bismin, mitriqat jazet Maltin, jitpaxxew kerit zbejħin, il-kuċċir ferħan sejtir, bit-tabija barranin, waqt li l-qampi ngħidu Naughty Halloween. ċeklem karozzin, min ġottoro imserfin, ur il-ħajja tagħna il-Maltin. ċeklem karozzin, min ġottoro imserfin, ur il-ħajja tagħna il-Maltin. U għadda tal-karozzin u s-sinjali tal-kuċċir, wisa jagħmlu n-nies fit-triq wiċċhom ferħin ma bid-dir. Dan hu l-wirdan għall-Maltin u beħaħna imkabrin, waqt li l-qampi ngħidu Naughty Halloween. ċeklem karozzin, min ġottoro imserfin, ur il-ħajja tagħna il-Maltin. ċeklem karozzin, min ġottoro imserfin, ur il-ħajja tagħna il-Maltin. ċeklem karozzin, min ġottoro imserfin, ur il-ħajja tagħna il-Maltin. ċeklem karozzin, min ġottoro imserfin, ur il-ħajja tagħna il-Maltin. ċeklem